Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen preżentat pjan ta' għajnuna li ammont tal-750 biljun euro. Hekk kif jidher li l-Ewropa qed toħroġ mill-kriżi ta' emerġenza tas-saħħa pubblika, von der Leyen proponiet li tingħata għajnuna lill-aktar stati membri li jinsabu f'riċessjoni. Qalet li l-fondi huma maqsuma f'pakkett ta' għajnuna li ammont tal-750 biljun euro u l-budget Ewropew ta' ftit aktar minn triljun euro. The Commission is today proposing a new recovery instrument called Next Generation EU, worth €750 billion. It will sit on top of our revamped long-term EU budget of €1.1 trillion. Next Generation EU, together with the core MFF, sums up to €1.85 trillion in today's proposal. Dan huwa l-mument tal-Ewropa, qalet von der Leyen li saħqet li jekk pajjiżi kollassa il-kumplament tal-Ewropa taffaċċja sfidi. Spjegat kif irridu nimxu l qudiem flimkien bħala Ewropa maquda u nerġgħu ndawru r-rota. The crisis has huge externalities and spillovers across all countries. And none of that can be fixed by any single country alone. A bankrupt company in one member state is a reliable supplier gone for business in another. A struggling economy in one part of Europe weakens a strong economy in another part. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea għad trid tipprova tikseb l-appoġġ għal dan il-pjan u fil-mezzi tax-xandir internazzjonali diġà qed jiġi rappurtat li hemm pajjiżi msieħba fl-Unjoni Ewropea li huma xettiċi għall pjan ta' von der Leyen. Il-pjan ta' von der Leyen għandu l-appoġġ tal-Kanċillier Ġermaniż Angela Merkel li flimkien mal-President Franċiż Emmanuel Macron qed jimbuttaw il-pjan ta' von der Leyen. Madankollu l-pajjiżi ta' tramuntana tal-Ewropa fosthom dawk Skandinavi ma jridux li l-Istati membri jagħtu iżjed flus lill-Unjoni Ewropea biex imorru għal dawk il-pajjiżi li ilhom sejrin il-baħar anke qabel faqqet il-coronavirus. L-Italja u Spanja kienu l-aktar żewġ pajjiżi Ewropej affettwati mill-coronavirus. Dawn iż-żewġ pajjiżi huma mifnija bid-dejn. Il-pjan ta' għajnuna ta' von der Leyen qed jiġi mlaqqam bħala l-Marshall Aid, referenza storika għal pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li faslet l-Amerika wara t-tieni gwerra dinjija. Sa dan it-tant il-Kummissjoni Ewropea kisbet l-appoġġ ta' Franza u l-Ġermanja biex tiġi ġenerata somma ta' 500 biljun euro fis-swieq finanzjarji ħalli tiġi stimulata l-ekonomija Ewropea. Fl-Ewropa mietu aktar minn 170,000 ruħ riżultat tal-COVID-19. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.